Qed ikun studjat kif jistgħu jitwessaw is-servizzi tal-Fondazzjoni għas-servizzi edukattivi tant ħabbar waqt ċerimonja li kkommemorat l-20 sena anniversarju mill-bidu tal-Fondazzjoni għas-servizzi edukattivi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana spjegat kif din il-Fondazzjoni u s-servizzi li toffri qed ikollha rwol fundamentali mhux biss fl-iżvilupp ta' tfal Maltin u Għawċin, iżda qed tkun ukoll ta' għajnuna għal ġenituri li jaħdmu. Qalet kif issa l-pass li jmiss huwa li dawn is-servizzi ikomplu jkunu msaħħa. Għaddejjin pjanijiet li huma fi stadju avanzat ħafna biex inkomplu nestendu s-servizzi tagħna. Ovvjament qed nitkellem fuq iċ-ċentri tal-Gvern allura ħinijiet itwal, ġranet ukoll differenti biex nindirizzaw il-ħajja lavorattiva, l-ħajja tax-xogħol, il-ħinijiet tax-xogħol differenti li għandhom il-familji tagħna u allura aħna bħala fondazzjoni rridu naraw kif nindirizzawhom. Hija spjegat ukoll kif mistenni jkun imniedi dokument ieħor għall-standards f'ċentri ta' ħarsien. Is-Segretarju Permanenti Frank Fabri stqar kif dawn l-aħħar 4 snin rajna suċċessi kbar f'din il-fondazzjoni. B'din is-sena jkun hemm żieda ta' 50% fil-budget allokat għas-servizzi edukattivi. U għannota wkoll kif dan is-sajf għalkemm kien wieħed f'nofs pandemija, skola sajf rat rekord ta' 12,000 tifel u tifla li attendew f'sajf wieħed. Iċ-chairperson tal-FES Pamela Xkembri wkoll ta' tħarsa lura b'sodisfazzjon lejn ix-xogħol li wettqet din il-fondazzjoni tul l-20 sena tagħha mit-twaqqif. Waqt iċ-ċelebrazzjoni ngħatat ukoll kommemorazzjoni lil numru ta' ħaddiema tal-fondazzjoni li għal dawn l-aħħar snin kienu ta' servizz għall-istudenti u l-ġenituri Maltin u Għawċin.